Alfred Sant jinħatar mexxej Laburista fis-26 ta' Marzu 1992. Dr. Alfred Sant huwa l-mexxej tal-Partit Laburista. Din hija silta mill-ewwel diskors ta' Alfred Sant bħala mexxej Laburista. Is-slogan li kien tagħna Mintoff dwar Malta, Malta l-ewwel u qabel kollox, jibqa' mnaqqax fl-identità, fil-ħsieb, fit-twemmin tal-Partit tal-Ħaddiema u ma jitmut qatt. Jibqa' magħna għal dejjem u nsostnuh għal dejjem. F'Ottubru 1996 il-Partit Laburista jirbaħ l-elezzjoni ġenerali. Alfred Sant isir Prim Ministru ta' Malta. Jien Alfred Sant solennement niddikjara li naqdi fedelment skont il-kuxjenza d-dmirijiet tiegħi bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u liġijiet ta' Malta minn-nafisa jitgħu. Il-Gvern Laburista jdum biss 22 xahar. Matul id-dibattitu dwar il-mozzjoni għall-loti ta' art għall-bini ta' Jott Marina fil-Birgu li ma dibattitu ġi dikjarat bħala mozzjoni ta' fiduċja fil-Gvern Laburista, waqt li tikkundanna bla riserva l-aġir tad deputati l-Perit Dominiku Mintoff li vvota kontra din il-mozzjoni wara li kien se jastieni u bekk il-mozzjoni ma għaddiċ, taqbel li għandha tissejjaħ elezzjoni ġenerali fl-iqsar żmien li jkun politikament u materjalment possibbli. Wara l-elezzjoni, Alfred Sant jiġi konfermat mexxej Laburista u kap tal-Oppożizzjoni. Fl-2003 il-Partit Laburista jerġa' jitlef l-elezzjoni. Alfred Sant għal darb'oħra jiġi konfermat mexxej tal-Partit Laburista. Marzu 2008. Alfred Sant jirreżenja minn mexxej Laburista wara telfa elettorali. Minn ħatija jiena qed nirriżenja b'effett immedjat mill-lider tal-Partit Laburista u meta mbagħad il-partit jaħtar lider ġdid ovvjament isir kap tal-Oppożizzjoni. Kien ilu jmexxi l-Partit Laburista 16-il sena.